Mattias Foser huwa chairman tal-grupp tal-manifattura fih dan il-Kamra tal-Kummerċ kif ukoll kap eżekuttiv tal-Playmobil f'Malta. F'artiklu ppubblikat fuq The Times bl-isem ta' Handle with Care jitkellem dwar il-problema ewlenija li qed taffaċċja l-industrija Maltija, dik ta' kontijiet għolja tad-dawl u l-ilma. Foser li għandu kuntatt dirett u kontinwu mal-operaturi fl-industrija qal li l-enerġija hija waħda mill-iktar inkwiet urġenti għal fabbriki minħabba l-effett li qed iħallu fuqhom iż-żidiet fil-kontijiet. Il-kap eżekuttiv ta' Playmobil Malta qal li sa mill-2007 iż-żieda fil-prezzijiet tal-enerġija teffat piżijiet kbar fuq in-negozji Maltin meta d-dinja diġà kienet qed tesperjenza riċessjoni. Qal li żieda qawwija fil-prezz tal-elettriku f'Malta komplet tnaqqas mill-profitt u l-cash flow tal-kumpaniji Maltin. Mattias Foser qal li l-istatistika tal-Eurostat turi kif il-prezz tal-enerġija għall-industrija f'Malta huwa wieħed mill-ogħla fost is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Din is-sitwazzjoni jeħtieġ li tiġi indirizzata b'mod urġenti jgħid iċ-chairman tal-grupp tal-manifattura fih dan il-Kamra tal-Kummerċ jekk il-pajjiż irid li s-settur tal-manifattura jibqa' sostenibbli, iridu jinstabu soluzzjonijiet adattati fil-qasam tal-enerġija. It-ħassib ta' negozjanti f'Malta l-kontijiet tad-dawl u l-ilma kien ikkonfermat aktar kmieni din is-sena mid-direttur tal-kumpanija Tolly Products William Waite li kien qal li fl-aħħar 5 snin il-kont tad-dawl ta' din l-istess fabbrika żdied b'aktar minn 800,000 euro. F'laqgħa mal-mexxej Laburista Joseph Muscat iktar kmieni dan ix-xahar, l-Assoċjazzjoni tal-Lokandi u Ristoranti qalet li minħabba l-ispejjeż dejjem jolew tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-lukandiera għamlu telf ta' kważi 10 miljun euro fl-aħħar 5 snin. Din is-sena wkoll il-kapijiet eżekuttivi ta' 3 kumpaniji ewlenin, it-Tolly, it-Trelleborg u l-Playmobil għall-ewwel darba ngħaqdu f'dikjarazzjonijiet konġunti fejn qalu li żidiet fl-ispejjeż fosthom il-kontijiet tad-dawl u l-ilma qed inafruhom milli jkomplu jinvestu f'Malta.